Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Domestika u Nexos. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Bachelor of Arts Honours fil-Media Moving Image fl-Istitut tal-Arti u d-Disin fi ħdan l-Emcast. Eżist telespettaturi, insellmilkom nilqakom għal programm ieħor Int min int din id-darba speċjali tal-ġimgħa l-kbira. Ovvjament f'dan il-programm se nitkellmu dwar l-aspett spiritwali, però mhux biss se naraw ukoll l-informattiv. Għandna wkoll diversi personalitajiet li huma ta' interess għalikom telespettaturi fejn ukoll se jaqsmu l-esperjenzi tagħhom magħna, però dan huwa aktar se narawh matul il-programm tagħna. Għandna wkoll diversi leġendi fejn fil-fatt se nibdew b'waħda minnhom. Għandna il-leġenda tal-Kurċifiż tal-Wied. Ħanarawha flimkien. Il-leġenda tal-Kurċifiż tal-Wied. Il-leġenda tgħid li hemm kurċifiż f'Wied li kull sena jieħu l-ħajja. Dan il-fenomenu beda meta żmien ilu kien hemm żewġ namrati, Ines u Juan. Dawn kienu jiltaqgħu ta' kuljum ħdejn il-kappella tal-Kurċifiż tal-Wied u kienu jħobbu l-xulxin ħafna. Darba waħda faqqat gwerra u Juan kellu jitlaq sabiex iservi ta' soldat mal-armata. Ines talbet lil Juan biex kif jiġi lura mill-gwerra joħodha bħala martu. Juan ħalef quddiem il-Kurċifiż li jimħabtu lejn Ines se tibqa' dejjem. Ines baqgħet tistenna lil Juan u kuljum kienet tmur titlob fil-Wied fejn kienu jiltaqgħu. Xi snin wara l-gwerra spiċċat u Ines lemħet xi soldati ilu ġejja lura minn ħdejn il-Kurċifiż. Wieħed minnhom kien Juan. Ines ġriet biex tifraħ bih, iżda Juan, gburi b'libsa ta' kaptan ċaħat li jafa. Qalba maqsuma Ines pruvat tikkonvinċih li huma kienu jħobbu l-xulxin, imma Juan baqa' jiġħadha. F'disperazzjoni Ines iddeċidiet tmur quddiem il-qorti tal-ġustizzja. Il-ħakem ta' dak iż-żmien, Don Diego, sema l-ġrejja b'interess. Dan staqsa lil Juan jekk kienx minnu li kienet qed tirrakkonta Ines. Juan ħalef li qatt ma wiegħed lil Ines li tkun martu. Don Diego staqsa lil Ines għal xhieda tal-istorja tagħha. Hu ġbitu li x-xhud tagħha huwa proprju l-Kurċifiż tal-Wied. Wara l-qudies ta' dakinhar fil-għaxija, ħafna nies inġabru għax-xhieda ta' Ines. Il-Kurċifiż beda jqattar id-demm minn wiċċu u bil-mod niżżelidu fuq il-Vanġelu. Iva naħlef, instema' leħen jgħid. U minn dakinhar il-Kurċifiż baqa' jieħu l-ħajja ta' kull sena. Skont il-leġenda wara dakinhar, Ines u Juan stmerrew id-dinja u ngħalqu f'kunvent fejn għexu ta' qaddisin. U hekk lura magħna fl-istudju u proprju issa għandna intervista fejn se niltaqgħu ma' persuna li għamlita ħafna mal dawk il-persuni li bħalissa qegħdin ġol ħabs. Se nisimgħu intervisti, se nisimgħu wkoll minn xi jgħadu dawn il-persuni u proprju miegħi għandi lil Sor Adele, grazzi ħafna Sor talli għoġbok ukoll tilqa' l-istedina tagħna. L-ewwel nett bħala gwardjana inti u ovvjament dak li kien ix-xogħol tiegħek ġewwa l-ħabs, kemm ilek tagħmlu? Daw jini li daw l-aħħar 23 sena. Għamilt l-ewwel żmien mal-priġunieri nisa. Ġifieri l-ewwel snin tiegħi kienu mal-priġunieri nisa. Ix-xogħol tiegħi hemmhekk kien illi nieħu ħsieb individwalment kull priġuniera li konna fil-faċilità. U nieħu ħsieb fis-sens fiżikament u anke spiritwalment.
Spiritualment, anki meta jafdaw l ċerti affarijiet li huma intimi tagħhom, Sewa. illi jistgħu jiftħu qalbhom miegħek u anki li tismagħhom biss ġejja terapija. Huwa ta' wens għalihom. Huwa ta' wens għalihom u li huma jaħsbu wkoll illi verament għalkemm daħlu l-ħabs mhumiex persuni mitluqin, imma persuni li għandhom l-attenzjoni kollha fuqhom għal ħtiġijiet sewa fiżikament u anki moralment. U bħala priġunieri ħanejtek huma diversi, speċjalment aħna kellna l-iktar minn bidroga u minn prostituzzjoni. Kull persuna titratta magħha skont l-atteġġament tagħha. Ovvjament. Però sakemm il-bniedem jiena l-ewwel nett ma kontx imdoxxija ma' din kwalità ta' nies għax l-ewwel snin li kelli l-ewwel 25 sena tal-ħajja tiegħi kont nagħlem kinder. Sewa, il-laħwaġ differenza. Kien hemm Kif irnexxilek tadatta mbagħad però? Kien blajnu Natalla, għaliex l-ewwel nett meta batitni l-provinċjali mal-ħabsin, l-ewwel biża li kelli huwa kif se nagħmel għax Ekku. kont sajma lihom, però meta jiena għattila jekk ma nidrax jew jinqala li xi ħaġa lesta li tuħsibi, għalt li jiġifieri meta jekk aċċidentalment ma tingranax, ma tidrax, aħna lesti biex inneħħu. Il-perspettiva tiegħek, skużani, il-perspettiva tiegħek minn qabel ma bdejt tagħmilha ma' dawn il-persuni li ovvjament qegħdin ġol ħabs. Għal wara li inti sirt tafhom, sirt taf l-istejjer tagħhom, sirt taf minn xi xibatu, minn xi jgħaddu, kif inbidlet? Jew kellha kien hemm differenza? L-ewwel nett nista' ngħidlek ukoll illi mhux huma rridu jinbidlu, rrid nadatta jiena, rrid ninbidel jiena, rrid nagħmel qalb iktar kbira biex nifhem daw il-kwalità ta' nies illi ġo fihom għalkemm forsi ma jkunux neqsin mill-flus, imma jkunu neqsin li ngħidulhom foqra. Foqra fis-sens illi kif jużaw iż-żmien, kif jużaw il-ħin. Allura blajnu Natalla, għamilt l-impenn tiegħi kollu wkoll biex jiena verament inkun taġita lihom. Għaliex l-essa l-rida Talla ġibitni hemmhekk, jiena wkoll rid nikkopera magħha biex inkun ta' mezz ħalli daw il-persuni nkun nista' nkun verament bħala Om li tifhem lill-ulieda u tikkorreġihom ovvjament. Ġifri lejk huma kienu jħarsu bħala om. Bħala om għaliex li nikkorreġihom b'imħabba illi ma tistax tħalli kollox għaddej, imma tifhimhom li żball jkunu għaddejjin minnu. U hemmhekk anki huma mbagħad bdew jifhmu illi meta jkun hemm xi korrezzjoni huma jafu li qed nagħmilhom b'imħabba. U bekk iktar ingranajna ma' xulxin f'dan is-sens. Qabel ukoll inti kont tagħmilha ma' priġunieri li huma nisa sewwa u issa llum il-ġurnata qiegħda b'mod volontarju mal-priġunieri irġiel. X'hemm differenza bejniethom? Jiena l-ewwel nett meta spiċċajt meta laqt iż-żmien tiegħi li nkun man-nisa, lill-provinċjali tlabta biex nibqa' nkompli dax-xogħol. Għax għall-ewwel. Din interessanti, mela l-bidu kont beżana li forsi ma tix ħatidra, wara li spiċċalek iż-żmien, imbagħad hemmhekk rid tkompli bħala b'mod volontarju. X'inhi r-raġuni? Ħanibdew minn hemmhekk, imbagħad nerġa' nsaqsik għall-mistoqsija li. Għaliex jiena fimt illi verament il-mulej tifadaw ġo fija, illi il-qalb bl-għanda saqajn u l-qas għandha ġwiena, imma il-qalb trid tirregola inti. Allura rajt illi blajnuna dejjem Talla li jiena adattata għal dik il-kwalità. Għaliex meta inti anke mill-parti tal-irġiel jiġifieri li huma isibuk figer ta' mara ġo l-ħabs illi tifhimhom, illi tismagħhom, illi anke jekk inkun għaddejja mill-bitħa tal-ħabs, aħna l-bitħa tal-ħabs meta nidħol biex nidħol il-Knisja hemm żewġ fens. Allura li tsellmilhom u turihom li tgħidilhom good morning, li tajt kasom, dik hija ġalli tiftħilhom qalbhom. U mill-parti wkoll li huma kif għadlek fil-bidu jiġifieri li jsibu mara li jridu jiftħu qalbhom magħha u iħossu li huma protetti għalkemm huma qegħdin hemmhekk li l-libertà tagħhom maqtuwa fis-sens li dak huwa l-punishment tagħhom, għandhom il-libertà ma jistgħux jagħmlu li jridu. Però kull persuna
hija individwalment li trid tittija d-dinjità tagħha, li tirrispetta u tibqa' tismaħħa sakemm kif qed anke mill-parti tan-nisa illi ma tixtieq ħsieb biss il-ħajja materjali. Aħna wkoll l-iskop tagħna bħala reliġjużi, bħala soru tal-karità ta' Santa Giovanna Antida, li ngħixu mal-fqar li rridu nieħdu ħsieb l-ispiritwalità wkoll. U dan nirringrazzja l-Alla nagħmlu bil-qalb. Qabel kont saqsejt ukoll x'hemm id-differenza bejn in-nisa u l-irġiel, forsi il-perspettiva tagħhom hija differenti jew kellha l-esperjenzi tagħhom huma differenti. X'tara d-differenza inti li ħdimt ma' dawn in-nies? Jiena n-naħa tan-nisa ħdimt għal żmien twil ukoll u n-naħa tal-irġiel ukoll għandi 12 sena. Però nista' ngħid li n-nisa kont ningrana magħhom għaliex ippruvajt kif qedtlek l-ewwel li jien irrid niddedika ruħi għalihom, jien irrid naddatta ruħi għalihom. Allura kont nimxi magħhom ġifieri mhux ħażin. Imma mbagħad meta xi darba kien ikun hemm xi ħaġa li lilhom ma toġobhomx u rid nikkorreġihom, huma differenti mill-irġiel. L-irġiel iktar jinsew malajr. L-irġiel ma jżommux f'qalbhom. L-irġiel huma tajjeb magħhom fis-sens li tikkorreġi. Imma mbagħad jiġi tuktan nieqa. Ġifieri għax ikunu jafu li inti tridilhom il-ġid. Li jaħnu okej u x'hekk. Ġifieri dik id-differenza nara jiena bejn nisa u irġiel. Sister, għandek xi esperjenza li tgħidli l-esperjenza nibqa' niftakarha jew kellha forsi tista' tagħlem minn xi ħadd ieħor biha, jew kellha bidlitlek ħajtek b'xi mod. L-ewwel nett ġieli daħlu anke priġunieri nisa, ġieli daħlu illi ma daħlux il-Knisja ħlief l-ewwel tqarbina, pereżempju. U bil-mod kif kienu anki jaraw lili bħal speċi il-mod kif nitrattom u hekk u jiftħu qalbhom, naslu biex bil-mod il-mod anki rresaqhom lej l-qrar, lej ġifieri l-ewwel intihom xi lezzjonijiet biex bħal speċi jaraw il-kelma tal-Alla fejn twassal. Mbagħad bil-mod il-mod anke nġibilhom ġieli mhux attwalment għax da qabel, ġieli ġibtilhom anki saċerdot barrani biex jagħmlu rikonċiljazzjoni tagħhom u llum il-ġurnata nista' ngħid illi baqgħu sejrin b'dan ir-ritmu u anke li qegħdin barra mill-ħabs baqgħu jiġu l-kunvent jarawni u jiftakru il-ġiet li setgħu kisbu meta kienu fil-ħolqa tal-ħabs. Jiġifieri kultant il-ħabs ma jiġix biss biex isawwat imma wkoll jiġi biex jikkonverti ċerti persuni li jkollhom iktar ċans jirriflettu fuq il-ħajja tagħhom. Ekku, qabel ma bdejna programm ukoll sister jiena kont qed inkellmek biex insir naf daqsxejn aktar dwarek u dwar l-esperjenzi tiegħek u għad li esperjenza waħda minn ħafna li għatli li vera mhux ixxokjatni però ma kontx nemmen li forsi hemm vera dawk in-nies ġewwa l-ħabs li hemm nies li qegħdin ġewwa l-ħabs bl-ħtija biex ma jikxfux il-ħadd ieħor. Ara kemm trid tkun persuna ta' karattru sod u żvera. Eżatt. Daw ġieli il-persuni ġieli jitkellmu kif qed ngħidlek jitkellmu ħafna miegħi bħal speċi u jiena nemmen li meta qed jitkellmu miegħi b'dik is-sinċerità kollha u tisma' anke minn persuni oħra veru ta' dak qiegħed hawnhekk għax qed jiskonta ħtija ħadd ieħor. Jiġifieri hija qiebsa, hija qafsa ta' qalb illi tara raġel illi qiegħed mifrut mill-familja, mit-tfal. Mill-libertà. Mill-libertà, it-timbrat għax mhux kulħadd ikun jaf li dak ir-rajat m'għamlux hu, it-timbrat u meta joħroġ mill-ħabs jista' jkun ukoll li ma jsib xogħol. Jiġifieri dik hija sentenza li verament iġġalek tibki. Bla dubju. Iġġalek tibki. Da mhux il-ħabs tagħna biss, ilu ftit smajt anke fuq radio wara 30 sena saru jafu illi mhux hu kien il-qattil ta' dik il-persuna. Ilu ftit, kemm ilu forsi qas ilu xahar li smajt biha di jiġifieri affarijiet li jiġru daw. Li jiġru. Li jiġru. Mbagħad hemm persuni oħra wkoll illi il-ħabs jista' jimmaturhom u jista' jkomplu jiżlu n-niżla. Ekku, fil-fatt kont ħansaqsik iktar qabel, x'in il-perspettiva tiegħek lejn il-ħabs? Taħseb li huwa post fejn lin-nies verament qegħdin joħorġu minn hemmhekk
b'talima li mhux ħajerġgħu jagħmlu il-ħażin li kienu għamlu qabel jew inkella mhux ħanajt ħammorru ktar għall-art, jew inkella jerġgħu jaqgħu fl-istess vizzju. Jiena ngħidlek li dan jiddependi minn kull persuna individwalment. Ma nistax niġġeneralizza illi kulħadd jibda niżla, ikun hemm persuni li juruk fiduċja, li juruk li meta se joħorġu se jaqbdu triq tajba. Fil-fatt għandna fidejna wkoll jiġifieri. Alla ħares lejn. Għax jiena meta niltaqa' ma' xi persuni barra mill-ħabs, jiġifieri li kienu ġol ħabs, l-ewwel kelma li nistaqsihom qiegħed taħdem. Għaliex hemmhekk ituni gost, għaliex ituni gost fis-sens illi mhux se jagħmel reat oħra għaliex il-paga dieħla ngħid li mela dan għamel laqal. Ilu ftit li ntajt moħed bir-żebbuġa. U għall-ewwel qasaraftu, ma mbagħad meta bda jitkellem u ġie għannaqni u jbusni. Għalli sister, għatlu kemm nieħu pjaċir wara li għaraftu hekk li qed narak taħdem li bqajt bil-għaqal, jiġifieri jkun hemm min. U dak huwa wara kollox il-qofol tax-xogħol tiegħek. Għax inti hekk trid tarahom il dan nies. Dik hija li jiena dejjem nipprova kif qed ngħidlek meta l-bniedem tagħti kasu awtomatikament jibqa' jiftakar l-azzjonijiet li għamilt. Ekku. Qed tifhem. Bla dubju. Jiġifieri mhux dejjem ikun hemm min japprezza il-ħabs salmu li jerġa' jidħol hemm oħrajn jidħlu joħorġu disgrazzjatament għaliex ma jafux ħaġa oħra. Ekku. Sister la bħalissa qegħdin fi żmien il-ġimgħa l-kbira wkoll tajjeb illi nippruvaw nqabblu sitwazzjoni li forsi taf biha inti sewwa u li nistgħu nqabblu ma' dak li qiegħed jiġri fi żmien ta' bħalissa, żmien tal-ġimgħa l-kbira. Fil-fatt anke snin oħra mhux bħalissa wkoll, jiġifieri il-fader dejjem flok jagħmel l-eżerċizzji tar-randan jieħu kull nhar ta' ġimgħa jagħmilhom f'daw l-epoki iġib kelliem barrani u mbagħad anki jistgħu jaqsmu bejniethom u t-tok tkun ħajja. Sewwa. Ma tkun ġili anki jurhom DVD qed tifhem li hija dejjem iżommhom iktar attrajenti għal dak li qed isir bħalissa. U xi ħaġa interattiva wkoll nassumi tkun. U mbagħad ikun hemm anki sharing li jistgħu anki joħorġu d-diffikultajiet tagħhom dik l-okkażjoni u hekk. Fil-fatt ir-randan tas-sena l-oħra għamlu play iċ-ċenaklu, kienet vera suċċess kbir u għamluha l-ejm tagħha kien għal persuni vulnerabbli. Jiġifieri qasamluha għal bżonnijiet tal-ħabs jew da imma biex taw appoġġ għal dawk li huma inqas ixxurtjati mill-poplu li jgħix f'Malta. Sister, qabel ma nagħlqu l-aħħar domanda. Taħseb li aħna li qatt ma żurna l-ħabs għandna perspettiva ħażina tiegħu? Jiena naħseb bħalma kelli jinqabel. Qabel kont ngħaddi minn quddiem il-ħabs, laqas biss kont naħseb fih, imma llum li dawn is-snin kollha ġol ħabs nisma' il-popolin barra kultant jgħidulek dik il-kelma li tweġġani ħafna ħafna. Dawk ħaqhom li tarmilhom iċ-ċavetta. Illi mhux il-wej aħna nsara, aħna rridu naħfru. Jiena nemmen ukoll li għalkemm il-persuni li huma imweġġajn, jiġifieri li huma vittmi u min jagħmel ir-rejat qed ibati. Il-familjari tagħhom qed ibatu. Bla dubju. Bħal tal-vittma wara kollox. Bħal tal-vittma qed ibatu, jiġifieri hemm it-tfal qed ibatu wkoll konsegwenzi anke fl-iskejjel. Dak għandu missieru l-ħabs, dak għandu ommu l-ħabs. Jiġifieri l-ġenerazzjoni tal-ħabs tibqa' tbati b'dan mod. Imma jiena nemmen u hawnhekk ukoll ħawassal il-messaġġ tiegħi illi l-ferita mista tfiq malajr hija tieħu żmien. Sewwa ta' min qiegħed barra fis-sens minn il-vittmi. Anke tal-familjari tagħhom, il-ferita tiġi mdewwija bil-mod. Imma naslu, għaliex fuq kollox irridu bħal meta ngħidu aħfir li dnubietna bħal maħna naħfru. Jiġifieri qed nagħmlu kondizzjoni. Bil-mod il-mod anke għal dak nersqu biex daw in-nies intuhom id-dinjità tagħhom nerġa' ngħid
nirrispettawhom u nerġgħu ntuhom ċans fis-soċjetà. Sister, jina verament nixtieq nirringrazzjak kieku għandna aktar ħin bla dubju nkomplu nitkellmu dwar dawn l-affarijiet, però grazzi ħafna, grazzi wkoll fisem il-poplu kollu Malti nista' ngħid ta' dan ix-xogħol siwi li qiegħda tagħmel, verament grazzi ħafna. U jiena nirringrazzjakom ħafna ta' din l-istedina li tajtuni din l-opportunità illi naqsam il-ftit magħkom Bla dubju. biex anke s-soċjetà tkun taf illi verament il-ħabs hemm persuna illi il-priġunieri kollha narawhom wiċċ wieħed b'imħabba kbira illi nista' nsawwa fuqhom bħala Ekku. omm. Thank you very much. Grazzi ħafna, mela jiena minn hawnhekk minn din l-intervista ħammorru għal silt oħra min-naħa tal-band imbagħad wara ħanifqu għal waqfa qasira, però bqgħu hemmhekk għad fadal ħafna x'naraw.
U hekk nilqakom lura fl-istudio u propju ħanaddu għat-tieni diskussjoni tagħna fejn din id-darba ser nitkellmu dwar l-influenza biblika fil-letteratura Maltija u propju biex niddiskutu dwar dan is-suġġett għandi miegħi lill-awtur li żgur kulħadd jafu għandna lil Trevor Zara, ma' ġenbu wkoll għandna lil Charles Briffa li huwa professur tal-Malti ġewwa l-Università ta' Malta u għandna wkoll il-Father Joe Abela. Grazzi ħafna tal-ilqajtu l-istedina tagħna. L-ewwel nett, x'taħsbu dwar is-suġġett tagħna li l-influenza biblika dwar il-letteratura, fil-letteratura anzi, x'taħsbu dwarha? Bħala suġġett huwa interessantissimu. Kważi wieħed jista' jagħmel teżi fuq għax tant hemm u l-influenza tal-Bibja fuq il-letteratura Maltija tiġi mill-bidunet, anke mill-kantilena stess. Inti taqbel magħha però? L-influenza? Parti mill-kultura, il-Bibja hija parti mill-kultura tagħna, naqbel. Għaliex il-letteratura hija dejjem influenzata mill-kultura tal-pajjiż. Parti mill-kultura tal-pajjiż hija reliġjon. U parti mir-reliġjon għandek il-Bibja. Ġifieri t-tip ta' reliġjon li għandna qed tinfluwenza l-letteratura. U dejjem ġifieri hemm influenzi oħrajn. U taqbel ma taqbilx jaffettwaw. Ħafna anke l-attwalità qed taffettwa. Trevor, inti fil-kitbit tiegħek l-influenza biblika taħseb illi iddaħħalha? L-ewwel net kif qal Charles, ma nistgħux nifirdu l-kultura tagħna mill-kultura Kristjana għax huma ħaġa waħda. Tant hemm sekli twal dawn marbutin flimkien. Jifrek wieħed irid jistudja l-kultura Maltija, kważi nasal biex ngħid Ewropea, mhux Maltija biss. Il-kultura Kristjana ħadd tidħol bil-fors. Biżżejjed ngħidu anke fl-idjoma kemm daħlet, anke fil-Malti jekk ngħidu jekk Alla jrid, Alla jbierek, Jalla, u anke fl-Ingliż. God willing, thanks God, oh my God, ġifieri dawn qegħdin hemmhekk. Jista' jkun għati u qed jgħidlek għax huma parti mill-kultura tagħna. Kważi illum meta ngħid jiena Jalla jsir hekk bil-kemm ninduna li qed ndaħħal reliġjon fiha għax saret parti integrali mill-kultura tagħna. Ovvjament, il-kittieb qed jirrifletti l-ħin kollu s-soċjetà li qed jgħix fiha. Qed jirrifletti l-kultura tiegħu, qed jirrifletti l-passat tiegħu, it-trobbija tiegħu. Bla dubju jiena drajt ukoll f'dik il-kultura, anke fil-kotba tiegħi kemm tal-kbar kemm tat-tfal, inkonxjament ġieli għamilta b'mod konxju, imma anke inkonxjament bil-fors ħadd tidħol il-kultura tiegħek li f'dal każ hija kultura Kristjana. Ekku. U fil-kitbiet Maltin fejn narawha din l-influenza? Hemm ħafna xogħlijiet. L-ewwel kont se nsemmi l-kantilena ħalli nibdew mill-bidunet. Il-kantilena stess għandha parti mill-metafora tagħha bbażata fuq id-dar li tiġġarraf għax tinbena fuq ir-ramel. Ftemna? Però ħanniġu daqsxejn iktar qribna. Mingħajr ma noqogħdu nsemmu ħafna għandna taħt 3 saltniet ta' Ġusea Aquilina li għandu messaġġ ħafna Kristjan, il-messaġġ li inti tittati kull ma għandek, ftemna, u mbagħad naturalment ir-romanz huwa komplikat, ftemna. Trevor kiteb kemm il-ġrajja fidejh hemmhekk għandu ħdejn in-nixxija forsi se jitkellem hu ma nitkellem jiena għalkemm nixtieq nitkellem fuq għaliex fil-lectures tiegħi nagħmel xi 4 sigħat. Naħseb taf iktar minni fuq tant, ġifieri tkellem bil-libertà kollha. Hemmhekk għandu daqsxejn Trevor, nistgħu nġibu wkoll xogħol bil-kameras. Għandu teorija interessanti u l-mistoqsija biex forsi nagħmluha daqsxejn ħafifa, parti mill-romanz li hija l-allegorija qed jistaqsi u jgħid kieku Adam lill-Eva ma qallix iva ħanikol it-tuffieħa miegħek x'jiġri. U hemmhekk qed jagħti l-istampa ta' x'jiġri kieku. Ftemna, barra dak hemm il-romanz L-Istramp ta' Oliver Frigieri. Bejħod ieħor miktubin fl-istess perjodu. L-Istramp x'għandu bibliku. Il-karattru ewlieni, semmih Baruk. Sa Baruk, hawn Malta ħadd ma jsemmi tfal Baruk. Imma Baruk x'kien, min kien? Baruk kien il-ħabib tal-profeta Ġeremija. U allura x'għandu x'jaqsam? X'inhu Ġeremija? Ġeremija fit-tradizzjoni nisranija kultant jidher bħala il-figura tas-sofferenzi ta' Kristu. U Baruk
huwa l-estensjoni ta' Ġeremija. U Ġeremija wkoll kultant kien lin-nies jgħidulhom xbin, mhux kollox sejjer tajjeb. U Baruk dak li jagħmel sażuh li ma jiffitja imkien meta jinqlibtu għall-Ingliż. L-istramp se jaħtlu di misfit. Ma jiffitjax. Ikun l-università, student universitarju jitlaq. Imur is-seminarju ma jiffitjax jaħrab. Imur il-gżira u jsib aħba minn għalih illi da tħobbu. Mandunax dan illi dik hemmhekk għall-kummerċ ifalli dejjem il-ħin kollu. Allura bismu biss qed jgħid ġifieri hawn norbot mal-Bibja il-messaġġ mhux kollox sejjer tajjeb. U mbagħad hemm jekk insemmu il-Dunkarm. Dunkarm huwa mimli b'referenzi bibliċi. L-iktar waħda pereżempju li nsib sabiħa meta jieħu t-talba tal-missierna u minna joħroġ laqda fost il-ġnus il-missierna. Qed nitkellem għal poeżija żjara lil Ġesu. Meta qed jimmaġina illi bniedem illi jitkellem bl-Ingliż, mela jista' jkun l-Ingilterra, jista' jkun l-Irlanda, jista' jkun Skozja, jista' jkun l-Amerika, jista' jkun l-Awstralja, jista' jkun il-Kanada, ħaniqaf semmek. Għandek daw 6 pajjiżi u wieħed Malti. U s-seba li aħna qed ngħidu missierna jew our father. Imma l-istess Tirreferi għall-istess ara xunità huwa għada. Dawn huma il-mod kif jitkellmu. Ftemna? Fader ġewwa narak kwitwis jiena, ma tgħidilna xejn? Jekk inti titrabba f'dak li aħna nedulu tarif nisrani, mbagħad jiġi talim nisrani, nar ma trid tixrob u minn dak li tixrob se tfarra. Jew se jidher fil-ġilda jekk kien valenu, jew se jidher fil-ġilda jew fis-saħħa jekk kien ikel bnin u xorb safi. Issa il-Bibja li hija 72 ktieb minn qisha 73 maqsuma f'45 u 27 tant għandha taħbit u tant għandha taqlib li jint li taqra bil-fors se tinteressak. Issa inti qed taqra ħatara lilek innifsek. Giuseppe Aquilina kiteb dram il-bniedem li ċaħdu li kien il-Kristu li ċaħduh. Għandek Anton Butiġiex li kien kważi sar Assis kellu ħasla biex niftemu hekk nisranija. Qasba marriħ, Ġesu Kristu, xieħriġtu taraw fit-teżert, qasba tixxejjer marriħ, ngħidilkom jien li mhux. Allura, fin-nisġa tal-kitba Maltija, anki f'nisġa barranija, ma f'dal każ qed nieqfu fuq il-Malti, se ssib ċar jew mistur quddiemek jew maħdum is-saħħa, l-influenza, il-bixra, id-daqqa nisranija. U naħseb anke fil-leġendi hux vera. Fil-leġendi nsibuha wkoll id-daqqa nisranija x'taħsbu? Fil-leġendi Patri Delija ġifieri kiteb ħafna leġendi u li kważi kollha b'xi mod iduru mal-kultura Kristjana tagħna. L-ewwel ċas qed isemmi l-Dunkarm, biżżejjed teħdu l-innu Malti pereżempju, li kollu kemm huwa talba. Jifieri tista' faċilment dan inti flok tajdu bħala innu ta' pajjiż, tajdu bħala talba lil Alla biex jieħu ħsieb il-pajjiż. Jiġifieri kif għadt l-ewwel jiena anki inkonxjament tant xrobna minn dilajn safi aħna illi kważi bla ma trid dal-ktieb tiegħi li semmejna l-ewwel għamilta b'mod konxju. Dik li għandi żewġ tejjer paralleli. Fatt nsaqsik ukoll fuq il-kitba tiegħek, eċetera, eċetera. Però bħalissa din nitkellmu dwar il-leġendi. Ħanibgħat lilkom it-telespettaturi biex naraw din il-leġenda. Fil-fatt ser imorru naraw il-leġenda tal-Peter Ross, imbagħad wara ħanerġgħu niġu lura fl-istudju biex inkomplu bid-diskussjoni tagħna. Ħanarawha flimkien. Il-leġenda tal-Peter Ross irrakkonta ġrajja ta' asfur ċkejken li telaq mill-bejta biex ifittex l-ikel għaż-żgħar tiegħu. Dan tara l fuq l-olja tal-Kalvarju u waqaf jistrieħ fuq biċċa għewda. Din kienet l-għewda tas-salib ta' Ġesu li dak il-ħin kien jinsab fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu. L-asfur ħares lejn Ġesu u swiditlu qalbu b'dak li kien qed jara. Qalbu mafusa l-asfur ħass li għandu jgħin meta lemaħ ix-xewk imdawwar ma' ras Ġesu. Kif ra hekk,
l-asfur resaq viċinu beda jiġbed il-barra xewka kbira li kienet qed tinfet f'ras Ġesu. B'saħħtu kollha rnexxielu jaqla x-xewka, imma ċappa żbid-demm mitruf tal-ġwiena u sidru. Ġesu dar leħ biħlewwa u rringrazzjah u għedu li se jsir magħruf bħala l-asfur ta' sidru aħmar tal-li jurih imħabtu. L-asfur mar lura lejn il-bejta. Qasam maż-żar tiegħu minn xiex kien għadu kif għadda u kif minn dakinhar sar magħruf bl-isem ta' Peter Ross. U propju lura fl-istudju għad-diskussjoni tagħna fejn fakkarkom li konna din nitkellmu dwar l-influenza biblika fil-letteratura Maltija. U propju qabel, Trevor, konti tkellimna dwar il-ktib tiegħek inti vera. Tendilkom illi jkun hemm każ fejn il-kittib jagħmilha b'mod konxu bħal dak il-ktib li għadna tkellimna fuq ftit ilu ħdejn nixxija fejn jiena ħloqt storja milli għandek il-parti reali li qed tiġri fiż-żmien kontemporanju u għandek il-parti mbagħad għandek il-mitoloġija kważi illi kif spjega tajjeb Charles illi isu li kieku il-poplu baqa' jgħix fil-ġnien tal-Eden kieku x'tip ta' ċiviltà għandna. Ma kelli kod boħrajn anke ta' tfal, qed niftakar pereżempju l-ktib tiegħi fuklar qadim u bradar imċarta fija daħħalt il-figura ta' Daniele Alpiljuni. It-tifel semmejtu Danieli u żewġ ħutu ikbar minnu li kienu dawn li kien kollu jittorturaw bullying kbir miegħu kienu qishom liljuni. U matul ktib kollu din il-metafora kompleta minn kapitlu għal ieħor. Ifri l-influenza biblika kultant tagħmilha issa kullha ma tkun taf jew jekk tkun taf imma tiġik tant naturali. Għax hija parti minnha. Għax hija parti minnha kif konna qegħdin ngħidu. U naħseb jekk wieħed joqgħod ifettaq, joqgħod ifittex, isib diversi. Naħseb anke fil-kotba tiegħi stess, żgur li għandi ħafna li jiena qas biss naf bihom. Kieku kelli mmur id-darba dal-programm u noqgħod ifittex min jaf kemm se nsib. Għaliex tiġina b'mod naturali. Charles, x'taħseb li huwa l-impatt li tħalli din it-tip ta' kitba lejn il-qarrej? L-ewwel net taffettwah bl-istess mod il-qarrej. Ġifieri dak li jrid iwassal l-awtur ħataffettwa bl-istess mod. Għandu il-moħħ, l-istil tal-moħħ tal-awtur u l-istil tal-moħħ tal-qarrej huwa stil Malti. Kif għedna l-ewwel, il-kultura hija Maltija. Ħandik eżempju, Trevor għandu novella bħalissa nsejt x'isima ta' tifel illi jitwerwer meta jara l-kurċifiss. Tal-vari. Tal-vari. U r-redentura. Sewa. Dik meta kont qed nagħmilha mal-istudenti tal-università jien, kien hemm waħda qalt li qed taf li qatt ma ħarest lejn il-kurċifiss bħala xi ħaġa tal-biża'. U bdiet sejra d-diskussjoni. U waslet għal konklużjoni illi l-awtur għamela apposta dik biex lilna jurina il-veru sens tal-fidwa. Alla kellu jgħaddi minn dik il-passjoni kollha sewa biex jifdina. Alla vorja t-tifel twerwer. Eżempju ieħor. Oliver għandu novella oħra fejn jieħu l-istorja tal-miliet. Il-Madonna u San Giuseppe tfittxu fejn joqogħdu, però jitfaħħa għaw Malta. Il-Madonna San Giuseppe u l-Bambin. Qed ifittxu skola tal-Knisja. U kif imorru quddiem ir-rettur u da jara missier putattiv. L-qasu tiegħu. Dak twieled barra miż-żwieġ. Ops. Il-PTA se jagħmlu għalija. U rrifjutom. L-Sagra Familja rrifjutom. X'inhu l-messaġġ inti? X'inhu l-impatt li jkollu xogħol bħal dan fuq il-qarrej tal-lum? Il-messaġġ ta' 2000 sena ilu għadu jgħod illum. Irridu għas-Sagra Familja jew ma rriduhiex. F'dan il-każ l-eżempju li sewa l-eżempju li ħadet il-letteratura hija l-iskola tal-Knisja ukoll qed tiġħad lil Kristu. Ftemna? Ġifieri taħseb inti u titħasseb u tajt dawna jagħmluhom apposta, żgur li jagħmluhom apposta. Għax dak hu x-xogħol tal-letteratura tinħoloq biex imbagħad tagħti l-ħsieb kif qal il-Fader l-ewwel. Irid ikollok nies illi kapaċi jaslu, ġifieri hawnhekk m'aħniex qegħdin nitkellmu fuq meta taqra komik rajtu plub ħadd gost u għarrabtu l-hemm li għad tibqa' taħseb fuq dak illi jkun hemm. Fader, fuq livell letterarju, x'inhi r-raġuni li taħseb illi l-Bibja ġiet miktuba bil-mod ta' kif inhi miktuba?
u li għandek u li kull bniedem iġarrab il-preżenza tal-Alla. Issem xi bnedmi li huma mażuli minn Alla għal diversi raġunijiet biex daw jgħaddu l-ħsibijiet tagħhom. Allura jekk wieħed kien ilaqlaq bħal Mose li kien ilaqlaq huwa se jgħaddi r-risposta bit-tlaqliq. Jekk wieħed kien itija bħalma kien Ġeremija u kien kapaċi jfaqqa u jmexxi, allura r-risposta li se jtina Alla se tkun hekk. Ħan jieħdu l-Vanġeli. Marku mitilquha bil-Grieg u hija Kaj bil-Grieg. Rridulu l-Kaj, il-Vanġelu tal-Kaj. Ora mara u kellima u mbagħad iltaqa' ma' kelb u mexxih u daħlu sal-għalqa. Ġifieri jispjega dak li ra, dak kien dixxiplu ta' Mattew. Mattew kien jifhem fil-flus, min jifhem fil-flus joqgħod attent fejn daħlu fejn ħarġu jindanna jekk l-affarijiet ma jaqblux. Mela għandek il-Vanġelu ta' Mattew li jrid jurik li dak li seħħ fi Kristu kien dak li mwiet dak li nedulu r-rabta jew nedula r-rabta il-qadima. Fil-waqt li Luqa li kien tabib u jifhem fin-nisa fatt insibuh il-Vanġelu tan-nisa, insibuh il-Vanġelu tal-ħnina xem 6 ġrajiet tan-nisa fejn juri l-ħlewwa. U Ġwanni, il-poeta fil-bidu kienet il-kelma u l-kelma kienet Alla u l-kelma kienet Alla u d-dla ma laqgħux. Ġifieri, il-bniedem jifhem skont dak li hemm f'moħħu. Mbagħad joħroġ skont il-mezzi l-għodda li jkollu biex nitkellmu bl-Ingliż, il-vokabularju. Iżjed ma għandek flus, iżjed tista' tonfoq. Iżjed ma għandek kliem, iżjed tista' tagħżel. Jiena nofsni Awġi u ta' xkejken għaddejt mill-imġar Għawdex għal Marfa Malta qabel għax issa ċirkewwa. U inti tara dak il-vapur, ġu dak il-mewġ u l-ħalel tila u nieżel bl-maddej minn dak għall-oħra, b'nies jidaw oħrajn jitolbu. U għallibt il-romanz ta' Nicolas Montserrat, The Capellan of Malta. U hemm tara fl-ewwel paġna eżatt li jinkun ġarrab ta' tifel xkejken. Sa meta inti qed taqla r-romanz Malti, il-poeżija Maltija, id-drama Maltija, l-epika, jekk trid, għandek il-fidwa tal-bdiewa ta' Nino Cremona, inti għandek mera lej xiex tħares, ġifieri l-ġrajja tiegħek personali, u l-kidba tar-romanzier, tal-poeta, tad-drammaturgu. Allura l-pjaċir jiġi doppju, idila nostalġija, idila tifkira qadima li qed terġa' it-toma bħal meta darba kont iżżur illum il-ġimgħa kbir, ġifieri jiena qed insum, għalkemm mhux suppost insum għax xalaqt is-60 u 6 xhur. Ma kien hemm dik il-pasta ħamra bil-coconuts bojo ta' diwa afto rajta. Tlu kemm hi? Għetlu tini il-pjanċa kollha mbagħad kien hemm mara ma ħamlitx għaltlu rritnej. Kont se ngħidlu sommhom mbagħad qatt kwiet. U xorta xrajthom. Ħalli għal imbagħad tajthom, ma rrid ngħidlek jien. Il-kidba Maltija, meta inti moħħok miftuħ u tara l-ambjent Malti, tista' tiggusta għal dar btej. Nżemmi eżempju, kont imsifa Kalifornja ilu ta' xkejken u mort nara t-tertuqa Clash of the Titans li da sar Malta. U taħad murri kazu li l-karkara. U jinta zaħir ma tal-mużew kont nilab hemm u niġri. U tittarani ġo Arcadia, Kalifornja bid-dmuħ nieżel, nħajjar l-ftit nies ġo qalbi li kienu hemm li daw ma jifmux, u jien qed nara r-rikaz li tal-karkara Malta hemm ġo Kalifornja. Mela, min jaqra, min jikteb, isom f'taqbida taqliba friska u ġdida fej qed jieħdu pjaċir ġdid. Il-moħħ jifriska, allora tevita bik nedula dbatija bil-vjolenza u tevita l-qalb maqsuma. Għandek il-ġimgħa l-kbira li tasal għallejt. Ħansaqsikom xi ħaġa tal-aħħar, malajr però minħabba li dalwaqt iridu naqtaw. X'taħsbu dwar il-kidba fil-futur ħatibqa' kif inhom il-ġurnata jew kellha kif kienet fil-passat li jibqa' ovvjament dik l-influenza li ġejja mill-Bibja? Jien naħseb ma jistaqat kollox jibqa' kif inhu. Mhux għax Bibbja u mhux Bibbja, x'inhi. Jien naħseb diġà narawha trivelu. L-arti qatt mija statika. Ekku. Tifhem, trid timxi. U timxi għaliex? Għax il-kittieb qiegħed jinbidel.
Il-kidba li ktibti meta kelli 23 sena, żgur mhix bħal ta' issa, għaliex għax jien m'għadniex dak l-istess bniedem milli kont hemm. Illum jiena xi ħaġa differenti kompletament. U l-istess, żazax tal-lum u żazax ta' għada u ta' pitada, dawn se jkunu qed jgħixu f'soċjetà differenti. Se jkunu qed jaħsbuha b'mod differenti, qed ikunu jerġgħu jivvalutaw il-valuri tagħna, issa kux qed tajjeb jew ħażin dak mhux postu hawnhekk. Imma żgur li ħajnbidel, għax huwa l-proċess naturali. Dana diġà beda dal-proċess. Żgur, Per eżempju, u kien minn dejjem. jiena darba għamilt studju fuq ir-Romanz Malti fil-bidu tas-seklu 20. Romanz Malti miktub fl-1907 ta' Giuseppe Moscotta Zoppardi kellu 24% tal-kidba l-idjoma Maltija, dik li semma Trevor l-ewwel. Alla jbierek, jekk alla jrid, eċetera. 24% tiegħu. Fl-aħħar tas-seklu 20, Romanz ieħor Malti ma kellux idjoma waħda reliġjuża. Ġifieri il-proża diġà bdiet turi. Illum il-ġurnata, ġifieri qegħdin fil-bidu tas-seklu 21. Issib affarijiet illi sa 20 sena ilu ma kontx issibhom da vulgarità u xjanitajiet qed jidħol. Ġifieri qed jinbidel u jrid jibqa' jinbidel u l-letteratura hija ħajja. U tinbidel kif ninbidlu aħna, bħalma nbidlu l-ħwejjeġ jiena u inti, l-stil ta' xarna, eċetera. Ekku, Father Joe? Jien ngħid li tibqa' għax jekk inti tidej xorta qed tissemmi l-Alla. Qed titkellem ħażin, xorta qed tgħid li teżisti imġiba ħelba u bil-aqal. Issa u jiddependi inti bħala kittieb kemm kapaċi tixrob. Jiena qatt ma kont nifhem fix-xorb, imma darba dħalt f'ħanut qalli xi trid, rajt isem ta' xorb qed l-rid minn dak u doqtu. Baddejt daqqaniħu minn xorb wieħed daqqani xorb ieħor. Moħħhom mbagħad qed jibda jiċċallas jew jiċċara mbagħad tieħu ċertu pjaċir. L-istess il-letteratura, il-kitba bħan-naħla. Iżjed ma jkollna wart li kważi l-istess imma ħalliha ħanedu li jinbidel u din naħla s-sof minn bosta wart jew wardiet jew xtieli jekk trid jekk tixrob mixtieli, int se jkollok iżjed ħlewa. Inti tinduna li ir-romanzier qed itik ġabra qawwija sieħa li lilek tista' timlik u saħħek. Meta jitkellem fuq it-tpexpix ikun kiteb. Però ma toħroġ b'saħħtek, issi x'inhi? Tista' titkellem fuq l-art tax-xitan. Ta' kilin tista' titkellem fuq bilin Pawlu tinsinix. Tista' titkellem fuq il-kappelli li trid. Jiddependi inti aħna ġejna l-programm u kollha ntlejna u kollha ħriġna u kollha ferrajna l-bizzilla tagħna. Issa fidejn it-telespettaturi f'dan il-jum ta' skiet illi jaqdu, jifirdu u jigustaw. Jalla jaqraw il-ktib Malti, jalla jitalmu u jalla bħalma jkunu kapaċi jigustaw il-kelma Maltija li wara kollox hija l-kelma tal-anfissra għalina. Father Joe, Charles, Trevor, grazzi ħafna tal-li ġobkom tilqgħu l-istadina tagħna, grazzi immens. Minn hawnhekk ħammorru għal waqfa qasira però bqgħu magħna. Lura fl-istudio u bekk wasanna fit-tmiem ta' dan il-programm. Jiena nixtieq nirringrazzja minn qalbi lilkom it-telespettaturi tal-li għal darb'oħra segwejtuna, grazzi wkoll lill-mistiedna li żgur kienu ta' interessa likom it-telespettaturi u wkoll grazzi lil band li kellna magħna. Fil-fatt sa nagħlqu bl-aħħar silta min-naħa tagħhom. Dawk kienu Melchior Sultana and Band għalhekk ħanħalli kollox f'idejhom jiena. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna. Ciao ciao.